dan huwa eżerċizzju ta' tiġdid sabiex il-Partit Nazzjonalista jkompli jissaħħaħ. Iddikjara dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello ftit jinbiss il-bot mill-Kunsill Ġenerali Straordinarju tal-Partit Nazzjonalista. Kunsill illi permezz tiegħu sa jingħata bidu għal proċess sabiex il-Partit Nazzjonalista jkollu kap ġdid. Dan huwa eżerċizzju ta' tiġdid ukoll. U allura jekk aħna dal-eżerċizzju il-kol kemm aħna nagħmluh bil-għaqal, dal-partit jista' joħroġ minn dal-eżerċizzju iktar b'saħħtu, iktar maqut, b'iktar enerġija, ħalli nkomplu naħdmu għal Malta tagħna u sabiex nkomplu naraw li l-Partit Nazzjonalista ikompli jkun gvern alternattiv. F'kummenti li tal din il-Kamra tal-Aħbarijiet, Charles Bonello spjega li l-Kunsill Ġenerali ta' nhar il-Ħadd 22 ta' Ġunju se jkun qed jitlaqqa sabiex jissok tal-proċess tal-ħatra ta' kap ġdid u biex jiġu preżentati xi emendi b'waħda mill-emendi statutorji temporanji illi se jitresqu tkun sabiex iż-żgħażagħ ta' bejn l-14 u 18-il sena jistgħu jivvutaw jekk ikunu ilhom tesserati aktar minn 6 xhur. Il-Kunsill Ġenerali huwa dwar ħatra tal-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista, nhar-l-erba' li għaddew intaqal l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista fejn hemmhekk saru numru ta' deċiżjonijiet dwar il-proċess, regolamenti kif għandhom isiru, ukoll ġiet abbozzata mozzjoni dwar emenda provviżorja fl-istatut viżavi il-żgħażagħ, kif min ħajkun jista' jivvota miż-żgħażagħ u allura hemmhekk tfassal qafas ta' regolamenti biex issa jmorru għall-Kunsill Ġenerali. Intant Charles Bonello spjega l-proċess li se jwassal sabiex il-Partit Nazzjonalista jkollu kap ġdid. Il-proċess huwa billi nhar il-Ħadd jitlaqqa Kunsill Ġenerali u mbagħad toħroġ dik li tissejjaħ espressjoni ta' interess għal dawk li huma interessati li jitfgħu in-nominazzjoni tagħhom ta' kandidati wara ġimgħa dik il-fażi tal-proċess u hemmhekk dak kull min esprima x-xewqa jew l-intenzjoni illi jikkontesta għall-elezzjoni ta' kap tal-partit, il-xewqa tiegħu l-ittra tiegħu tmur għand il-Kummissjoni Kandidati fejn hemmhekk isir dak li jsejjaħ due diligence. Fil-kummenti tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista irringrazzja wkoll lill-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tax-xogħol tiegħu matul dawn l-aħħar 5 snin. Nixtieq nirringrazzja minn qalbi lil Bernard Grech bħala Kap tal-Partit Nazzjonalista lil dawn 5 snin ta' dak kollu li seta' għall-Partit Nazzjonalista u għal Malta kemm bħala Kap tal-Partit u anke Kap tal-Oppożizzjoni. Jiena nemmen illi l-ħidma kollha ta' Bernard Grech ħadd kompli sarraf sabiex il-partit ikompli jissaħħaħ. Charles Bonello tenna illi minkejja li għaddej proċess intern li se jippermetti li l-Partit Nazzjonalista jkollu kap ġdid, il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista anka fl-oppożizzjoni se tibqa' għaddejja bl-istess intensità kif kienet.